Qegħdin nibnu identità ekonomika għal Għawdex. Għalhekk il-Ministru għal Għawdex Anton Refalo waqt li kien qed jiddiskuti mal-pubbliku f'laqgħa ta' gvern li jisma' f'Għawdex. Illum kulħadd irid jammetti li Għawdex huwa l-mutur ekonomiku illi qed jdawwar il-Gżira Awċija. Qegħdin nagħmluh dan għaliex naħseb b'għaqal bis-serjetà qegħdin nfittxu dawk in-niċeġ li jagħmlu sens fil-Gżira Awċija. Il-Ministru aċċenna l-ħidma li qed issir u li diġà bdiet tħalli l-frott biex it-turiżmu fil-Gżira ta' Tletoljiet ma jkunx wieħed staġjonali iżda jibqa' għaddej anke matul ix-xhur l-oħra. Irrefera għall-inizjattiva ta' roħs qawwi fil-prezzijiet tal-biljetti tal-vapur tal-GoZo Channel għal Maltin u barranin nhar ta' Sibt. Refalo ħabbar li matul is-Sibt li għadda qasmu lejn Għawdex 2565 Malti jew barrani, mijiet iktar minn Sibt normali. Il-Ministru għal Għawdex qal li l-Gvern qed joħloq il-ġid għall-Awċin kollha u rrefera għal numru ta' kisbiet fosthom l-investiment ta' Barz u l-Arestu. Tkellem dwar il-pjanijiet li għandu l-Gvern biex Għawdex ikollu pixxina nazzjonali. Spjega kif gvern preċedenti kien ilu li ppjana pixxina għal 10 snin iżda qatt ma sar xejn. Huwa saħaq li l-Gvern talab lis-settur privat biex jgħaddi l-proposti tiegħu u l-Ministeru għal Għawdex qed jeżiġi li fil-proposti tagħhom l-investituri joffru sigħat b'xejn biex din il-pixxina tintuża mit-tfal Awċin. Tkellem ukoll dwar l-isfidi li żgħażagħ Awċin qed jaffrontaw u semma l-miżura tal-budget li se żżid l-istipendji għal dawn iż-żgħażagħ. Fl-istess waqt irrefera wkoll għal proġett ta' 14 miljun euro li għaddej bħalissa fiċ-Ċittadella u fisser li qed issir ħidma biex jinsabu fondi Ewropej ħalli għall-ewwel darba Għawdex ikollu mużew tal-istorja tiegħu.